nilqakom għal programm ieħor politiku. Illejla ġew l-istudio miegħi nilqa' l-Professur Arnold Cassola, nirringrazzjak tal-li ġejt kellek l-opportunità terġa' tintaqa' magħna. Mela, ħanibdew malajr fuq is-survey li ħareġ illum. Illum ħareġ survey pjuttost tajjeb naħseb għalik. Jidher li qiegħed it-tielet kandidat favorit u għandek fuq 6% li xi ħaġa pożittiva ħafna. Interessanti u pożittiva, iva. Naħseb li qed jirrifletti l-fatt li matul dawn il-kampanja in-nies qed jindunaw li l-pożittività tal-approċċ tiegħi lejn il-kampanja fejn aħna qed nippruvaw ngħidu isma' għandna affarijiet li mhux qed jaħdmu Malta, veru, ejja ma naraw kif se nippruvaw intejbu dak li qed nagħmlu. Allura di mhix kampanja kif sfortunatament jidhir li qed jagħmlu l-PN u l-PL li morru lura fil-modi jitkellmu. Fil-fatt mhux jiddiskutu ta' Ewropa. Jitkellmu fuq soldati tal-azzar, fuq gwerer, il-qagħda tal-pajjiż tagħna. U allura pajjiżna li sfortunatament il-politiċi li kellna fil-gvern u li kellna anke fil-modi kerħuh il-pajjiż tagħna. Kif se nsebħuh? Kif se nagħtu tama liż-żgħażagħ tagħna? Kif se nagħmlu li in-nies jibdew igawdu verament spazji miftuħa? Li inti verament tista' għandek futur sabiħ fejn inti tista' timraħ mhux biss fil-kampanja tagħna imma anki il-baħar tagħna pereżempju li sfortunatament mill-ġdid ma qabba nuqqas ta' ppjanar u taħsib u mħabba reba għal flus immedjati spiċċajna l-baħar tagħna jew tirriskja tmur fis-sawt u tispiċċa tindilek kollu slajm. Jew kellha tmur fin-nord iċ-Ċumnija jew lej ix-xajra tirriskja ssib id-dranaġġ fil-baħar. Mela aħna kif se nużaw il-fondi tagħna biex jiena f'Mejju nista' mmur nhom Balluta, nista' mmur nhom St. George's Bay, San Ġiljan, mhux kif inhi għadet. U naħseb li aħna rridu nħarsu lejn da, noffru soluzzjonijiet lin-nies u l-pożizzjoni tiegħi hija di. Is-sostenibilità, meta titkellmu fuq sostenibilità, dan ifisser isma' ejja nagħmlu l-affarijiet skont il-kejl tagħna. Ma nistgħux nippretendu li nagħmlu affarijiet li huma lilin mill-kapaċitajiet tagħna u lilin mis-sajs tagħna jekk aħna għandna pajjiż żgħir. Allura ejja nillimitaw għal proġetti sostenibbli li joqogħdu f'pajjiż żgħir. Imma ejja nużaw l-inventiva tagħna l-Malti u l-Awċi tant huwa inventiv. Tant huwa fantażjuż, tant hawn nies li anki fid-dinja kollha għamlu suċċess. Mela ejja ninsistu pereżempju fuq il-riċerka, fuq l-innovazzjoni. Ejja nbidlu r-rotta fejn aħna għandna pajjiż li sissa nonfqu biss 0.6% tal-GDP fuq ir-riċerka. Le, ejja nżiduha, il-medja Ewropea ta' 3%. Biex iż-żgħażagħ Maltin għandhom fiex jimirħu. Nagħti eżempju ta' tfajla pereżempju li waqfitni fit-triq, di għandha MSc fil-bioloġija speċjalizzazzjoni fil-kanser. Mawx jobs għaliha f'Malta ta' dat-tip. Nistgħu nemnuha li kif għandek kif mitlufa dit-tfajla, ġifieri għandha job sena b'sena li m'għandux jaqsam. Qed tajli se naħseb biex intir. Biex intir. Biex insifer. All right? U tittir, ovvjament. Xi ġifieri, imma l-kanser mhuwiex ħaġa anki li sfortunatament. Ejja nagħtu possibilità li riċerkaturi Maltin nofrhom il-laboratorji l-aħħar teknoloġija biex joħorġu bil-invenzjonijiet li jgħinu, mbagħad jgħinu mhux biss il-Maltin jgħidu l-kulħadd. Ejja let's look forward lejn xi ħaġa li hija taġita l-pajjiżna, mhux biss nitkellmu fuq l-imoddi u fuq il-kruha tal-imoddi. Ixxi oħra li inna tista' tgħid niddiskutu dawn l-aħħar snin hija dik l-imbierka rule of law li kulħadd isemmi bdew Repubblika inti ilek naħseb mhux naħseb fuq 40 sena speċi dejjem tipprova għal ġustizzja aħjar. X'taħseb però fuq ir-rule of law kif inillu, ma qed naraw ħafna affarijiet u x'jista' jsir biex aħna nkunu aħjar. Mhux nibqgħu ovvjament kif aħna llum il-ġurnata għax nafu li hawn il-problemi hu inutli noqogħdu ninnegaw. Aħna rajna pereżempju insemmu rule of law u bħalissa għandna l-kwistjoni tal-vitals, le? Mhux hekk. Il-maġistrata għamlet biċċa xogħol kif suppost. U għalija jiżbalja ħafna l-Prim Ministru li joqgħod jgħajjara terrorista politiku, eċċetera, li qed tagħmel terrorizmu politiku, meta di għamlet xogħla, għamlitu bl-aktar mod conscientious, kellha ddum għaliex hekk inti m'għandikx
għandna situazzjoni tal-qrati li hija problema għaliex m'hemmx l-istaff, għaliex m'għandikx l-awli, għaliex ħafna drabi differita l-aw left, right, center, etc. Jiġifieri, ix-xogħol sar sow. Ix-xogħol li l-aħħar mhux qed isir tajjeb ħafna huwa minnaħa tal-kap tal-pulizija. Imma anke hawn jinħarsu l-qudiem jinħarsu lej ċif tal-pulizija li jibda jagħmel xogħlu. Ċif tal-pulizija, kap tal-pulizija, kummissarju tal-pulizija li ċittadin jaf li jista' jibda fih. Mela ejja nħarsu l-qudiem meta l-era ta' gafà kun spiċċat. U da ċittadin iħossu sikur. Jaf li jekk tinqala ġlieda, mhux minn fuq se jispiċċa forsi ħel it-tortu għaliex l-awtoritajiet ma jaħdux azzjoni. In-nies fid-djarhom jafu li jistgħu jgħixu mod sigur u li jekk hemm min qed jikser il-liġi, jċemplu lill-pulizija, mhux il-pulizija jgħidulhom. Isma' jien ma nistax niġi tax waħda qiegħed l-assa, jew l-assa magħluqa ta' qiegħda, dawn huma affarijiet li jiġru kontinwament. Kanna tnejn Mela ejja nibdew naraw daqsxejn kif norjentaw anki l-fondi Ewropej. Mela aħna għandna pajjiż, gvernijiet li minn 1 biljun u 300 miljun fondi nefqu ħadu iktar minn kważi 60% biex jibnu konkos, flyovers, ġoddjar tan-nies, biex iwessaw it-toroq u jidħlu fl-eliqi u fil-kamil tkellmu tant fuq l-agrikoltura u fuq nuqqas ta' spazju u fuq il-food security għandna bżonn u iktar nokkupaw. Mela ejja naraw pjana l-futur fejn almenu nammettu li żbaljajna. Wan nammettu li żbaljajna, inġa naf li żbaljajna, imma tittammetti li żbaljajna infrastructure Malta. Li inutli li tkompli twessa u tidħol feli u tnaqqas mill-ispazju, inutli tibni l-flyovers, għaliex? Għax kien tagħmel 7 snin u nfaq 700 miljun, u inti wara da fej qabel konna nieħdu nofsija biex ngħadnu nagħmlu triq, issa bil-flyover nispiċċaw nagħmlu għad 3 kwarti, mela sorry, fallejna. Mela ejja nbidlu r-rotta. Ejja l-fondi tagħna nużawhom għal affarijiet, ejja nużaw parti minnhom biex norganizzaw l-assess tagħna, biex l-assess ikunu miftuħin u biex in-nies allura jkollhom sigurtà kontinwa. All right? Ejja nużawhom għar-riċerka. Insomma, mbagħad nitkellmu aktar fuq affarijiet oħra li rridu nużaw. Mela, ftit ilu ntqajtu wkoll mal-istudenti tal-MCAST, ovvjament iddiskutejtu fuq l-edukazzjoni. Għax taħseb li għandha tkun il-way forward fuq l-edukazzjoni, għax ifimna ħafna mill-problemi jibdew ukoll jekk ma jkollokx edukazzjoni kif suppost, ħadd ispiċċa tul il-ħajja jkollok problemi diversi, mhux biss bħala. Fil-każ speċifiku tal-MCAST huwa pjuttost ġifieri tal-waħx li l-allima tal-MCAST ilhom sentej u nofs ma jkollhom ma jirrinnovaw, ma jġeddu il-conditions of work, il-collective agreement. Ma jistax ikun il-gvern jibqa' sejjer dat-tul kollu mingħajr ma jasal għal konklużjoni. Il-allima f'Malta u l-lecturers tal-MCAST huma sottopagati, huma mħallsin peanuts. Jiena dejjem ngħid irridu nagħtu l-dinjità lil kull xogħol. U da jgħottu ukoll għal xogħlijiet oħrajn. Mela l-ewwel biex niġu għal tal-MCAST li ġara mbagħad l-istudenti spiċċaw vittma ta' dis-sistema li jew ma jsirx l-eżami, jew ma joħroġx ir-riżultat, u inti ma sax tħalli l-istudenti f'din it-tensjoni, u dan huwa tort tal-awtoritajiet. Għax inti imissek titrattom tajjeb lill-lecturers u tihom salarju deċenti. Il-formazzjoni tal-istudenti u tal-bniedem taż-żgħażagħ hija ħaġa fondamentali. Jekk ma nagħmluhiex tajjeb, imbagħtu l-konsegwenzi iktar. Mela, rridu noħolqu ambjent kemm għall-istudenti u kemm għall-allima li huwa ambjent fejn jħosshom komdi, fejn huma trattati tajjeb, fejn jafu li n-nies qed jippremjaw, l-istat qed jippremjahom. L-istudenti ma jistgħux jibqgħu bl-ansjetà li ma jafux meta u kif se jagħtu l-eżami, eċċetera. U mbagħad jien kellim kien hemm anke ħafna studenti barranin. Ġifieri daw min għandu l-vjaġġ ġam ħallas biex imur lura għall-vakanzi tas-sajf, ma jafu se jagħmlu, eċċetera. Ġifieri din il-ħaġa li n-nies tħallihom din l-inċertezza biex imbagħad forsi noqogħdu anke nilagħbu l-logħbiet biex noqogħdu nistennew lejliet l-elezzjoni biex imbagħad ta' parsi ħafna żieda ta' 10,000 u mbagħad tidher 500. Dettalji ma nafhomx u ħadd ma jafhom. Ir-realtà li daw mhux affarijiet li tilab bihom. U jiena nitkellem anke fil-programm elettorali tiegħi anke għall-futur
li jkun futur sabiħ għal kulħadd, li kull ġob irid jingħata d-dinjità tiegħu. Mhux jgħidlek għax ma ssibx Maltin iridu jaħdmu. Żgur li ma ssibx, jekk inti tkun mort tistudja għal kok, għal receptionist, tagħmel 3 snin tistudja l-ITS, u mbagħad itik 900 euro fil-ġimgħa. Tgħidlu xi ġifieri, għalek ġibt il-barrani minn Nepal bi-cheap labor. Le, għati salarju deċenti, għati 1500, u għara sibom xi receptionist mbagħad. U għara sibom xi l-kokijiet. U bekk anki inkunu b'xi mod qed intaffu daqsxejn il-problema anki tal-importazzjoni ta' ħafna ħaddiema barranin legali, kollha legali, all right? Għaliex inti jibdew jagħmlu ċerti xogħlijiet li l-huma jridux jagħmlu l-Maltin jibdew jagħmluhom huma u allura jkollhom jiġu inqas barranin biex jaħdmu Malta. Mela, xi ħaġa li tul is-snin ilha tiġri inti ilek fil-politika fuq 40 sena. Le, fuq 40 le, 35. 35 hija mekedin. Żidlek naqra oħra. Ikollok ħafna nies pubbliċi li jkunu jaqblu miegħek, però jibżgħu jitkellmu fil-pubbliku. Issa donnu d-darba hemm xi ħaġa daqsxejn differenti. Inti għall-kampanja tiegħek kien hemm numru ta' personalitajiet pubbliċi li ma qagħdux jiddejqu d-darba li jtuk l-appoġġ. Tista' forsi semmi xi wħud minnhom għax daw għandhom backgrounds differenti wkoll. Għandek minn kollox u għandek lecturers università bħal professur Mari Briguglio, għandek il-Keith Marshall li huwa hekk reġista famuż, għandek Clara Zoppardi Lane Università, għandek atleti bħal Fabio Spiteri, bħal Elena Borg, water polo, eccetera. Insomma, għandek ftit minn kollox, imma dan jirrifletti s-soċjetà Maltija. Ġifieri, illum x'inhi differenza forsi minn 10 snin ilu minn 20 sen ilu, anke fil-konfront tiegħi. L-ewwel nett in-nies li jafuni. Jien għandi storja. Jista' jkun li għamil żbalji fl-modi u jafu bihom, jista' jkun li ma kinux jaqblu b'affarijiet fl-modi, però hemm ukoll affarijiet li joġbuhom. U llum qed jgħidu isma, 10 snin ilu kont ngħid u leda jeżaġera, eċetera. Daw anke n-nies fit-triq, però li kellek raġun. Hemm ukoll il-fattur li 10 snin ilu inti kull ma kellek almenu l-era ta' post minn toff kienet biss in-nazzjonalisti. 23 sena ta' PN. Illum għandek anke 11 sena ta' Labour Party. U allura naħseb in-nies qed jaraw li kif is-sistema ta' żewġ partiti hija mhijiex healthy, mhijiex sana għal Malta, li inti jkollok imħuħ differenti, ideat differenti, anke għalhekk iż-żgħażagħ għandna bżonnhom ma rridu nżommuhom hawn mhux jitilqulna, ħalli jmorru sena sentejn u jerġgħu jiġu lura bl-esperjenzi tagħhom, imma mhux li jitilqulna u nitilfuhom, iż-żgħażagħ li huma l-iktar moħħ kritiċi, l-iktar moħħ analitiċi. Ejja ntuhom l-opportunitajiet hawn Malta fl-oqsma kollha. Nitkellmu fuq il-bidja. Kemm isir investiment fil-qasam tal-bidja biex il-bdiewa żgħażagħ ikunu inkoraġġiti jaħdmu Malta? Kemm se ndumu inħallu l-li jinbnew? Kemm se ndumu inħallu l-li jinxtraw għal recreational purpose u titlef għal dejjem il-funzjoni tagħha ta' agrikoltura? Le, ejja ninvestu, nagħtu sussidju, nużaw il-fondi tal-Ewropa fejn nistgħu biex inġibu l-aħjar makkinarju għal farms Maltin, biex jitalmu t-teknoloġija l-aktar teknoloġija reċenti. U ninkoraġġuhom u anki b'salarji deċenti. Da kollu, insomma, jiena rrid naħdem għal da kollu. Għal da kollu. Mela, ovvjament, qed tintaqa' ma' ħafna gruppi bħalissa fosthom ukoll tal-graffiti. In komuni żgur għandek l-ambjent li xju magħhom li speċi daw ilhom. U l-element soċjali. U l-element soċjali. Inti mill-Ewropa imma x'tista' tagħmel aħjar milli hawn Malta bħalissa fuq dawn l-affarijiet l-element soċjali u l-ambjent. Inti għandek direk ġedna għandek l-aħħar darba ħadna bejn l-2013 u l-2020 ħadna biljun, ġifieri 1300 miljun euro. Il-Gvern Malti ddeċida li sħal 60% minnhom jonfoqhom fil-konkos. Issa jien qed ngħid le, I'm sorry. Ejja nibdew parti minnhom ninvestuhom għaċ-ċittadin, għar-resident. Mela ejja ninvestuhom f'public transport system effiċenti li tasal on time, li hija regolari, allora tittamlilha il-bus lanes biex nibdew. Riservati biex tgħaddi iktar malajr. It-tieni trid tixtri l-buses
Hekk inti għandek 300 bass, mhix biżejjed qed narawhom. Jeħlu Dejjem mimlijin, mela minn 300 ma nafx, ma nifhimx. L-esperti jgħidu 800, 10,000 għall-popolazzjoni li għandna. Janna. All right? Irridu iġibuhom clean kemm jista' jkun issa li jibdew jaħdmu mingħajr fossil fuels. All right? Hekk naraw Għawdex pereżempju. Għawdex 11 sen ilu bdejna bis-sistema ġdida b'karozza fis-sija. Le, mill-jem mir-Rivi Victoria, titlaq f'nofsinhar u tnejn tal-arb għax noħodha jien fil-11 u 10 minuti. Tajjeb, immissa wara 11 sena, il-popolazzjoni ta' Għawdex żdiedet. Kif għadna għaddejjin b'karozza fis-sija? Ejja nirrinnovawha, ejja nżiduha 3 fis-sija. Il-karozzi jridu allura meta nġibu ħafna iktar, innaqsu it-tul tar-rotot. Ma jistax ikun inti tkun minn ħażabbar u tistenna l-karozza ġejja kollha minn Marsa Skala, u minn Marsa Skala tasalek il-ħażabbar tasalek il-fgura u hija mimlija. Le, hekk inti għandek sistema hija iktar effiċenti, se tibda tagħmillek mill-belt tal-ħażabbar u tella nies on the way. L-oħra tmur għal Marsa Skala u tella nies on the way. Il-frekwenza tittiżdied. Mhux bħalissa ta' parsi kollok tnej fis-sija u waħda minnhom ma titlaqx. U tiġi waħda, jew kella fir-rush hour, titiżid ħafna karozzi fir-rush hour. Mela, minflok infaq 700 miljun fuq il-toroq, non fuq 200 miljun fuq il-karozzi, 100 miljun fuq il-basle, fuq il-rota, fuq il-bankini. Aħna rridu nies li jistgħu jimxu b'mod sigur. Mhux toqgħod tinżel f'nofs it-triq għaliex għandek il-bankina fejn hemm il-bankina okkupata bis-siġġijiet, bil-heater fix-xitwa, bit-tinda. Le seri, il-bankina magħmula n-nies. Jiena rrid politika iċċentrata fuq in-nies, mhux fuq l-oġġett. Mela il-bankina issir għan-nies, mhux issir għal-siġġu u għal-mejda. Il-toroq isiru għan-nies, mhux isiru għal-karozzi. L-ewwel nara l-karozzi, le, l-ewwel nara l-eżiġenzi tan-nies. U bekk in-nies noffrilhom u hija b'xejn, u noffrilhom iva din is-sistema li inti taf li se tasal għax-xogħol, essenzialment ikun hemm xogħlijiet fejn inti jkollok bżonn il-karozza għaliex tiddur. U dak ovvjament huma eċċezzjonijiet. Hemmhekk inti titmur minn hawn sal-belt, titlaq fis-7 u tiġi fil-5. U inti taf li se tasal on time. Għal meta konna żaraħ, no kienet taħdem. Ix-xarabanks kienu mkissrin biss, imma il-karozza. is-sistema kienet tajba. U bekk inti qed tgħidilhom in-nies, isma' issa għandek is-sistema in place, toqgħodx tuża l-karozza kuljum għal kull ħaġa. Għax inti se tasal. Mhux jingħix is-swieqi biex nasal l-università li b'karozza meta m'hemmx traffiku tasal f'4 minuti, meta m'hemm traffiku tagħmel anke 25 minuta. Imma meta m'hemmx tasal f'4, imma biex nasal hemm il-karozza tal-linja ma tgħaddix minn Regional Road. Biex nasal jiena l-università, tagħmel. Swieqi, anzi, rrid nimxi mis-swieq newwel sa San Ġiljan għax is-swieqi normalment tkun ġa mimlija. Indek stop San Ġiljan jinżlu xi nies, allura jirnexxilek tipprova, u mbagħad titmur. Swieqi, San Ġiljan, Sliema, Gżira, Imsida, tieqaf l-Imsida u tistenna karozza oħra biex tbiddel, biex tagħmel dak li tagħmel f'3 minuti. Għaliex m'hemmx karozza ta' linja regolari li tgħaddi minn ġost. Daw qabel kienu jeżistu. Għax meta konna żgħar aħna mhux kollha kienu konna ħjar ħafna. Kienu imma kellek il-venda. Li kienet tagħmel. Ġifieri daw għandek daw il-ġod. Imma ejja nużawhom għalhekk il-flus. Mhux għal ejja naħsbu daqsxejn. Ħanamlu il-ħajja tan-nies iktar komda, iktar pjaċevoli. Anke inti meta tkun fuq karozza tal-linja, jiena ħodha karozza tal-linja. Taf kemm niskopri affarijiet ta' Malta qasam biex narhom meta tsuq. Tant tkun ikkonċentrat fuq is-sewqan. Daka normali, għasib wara meta tkun imwaħħal fit-traffiku bil-first u second, eċetera. Li inti ma tistax tħares u tara l-żbuħija ta' pajjiżna, triq Sant'Anna tħares li dak il-salbeltin ma jgħandux għalih, ma tħares il-biri sabiħ. Il-qara l-belt, narawhom, għalkemm nintendu nimxu brasna l-isfel, tħares il-fuq. Tibda tara l-bellezza tal-postijiet. Imma mbagħad jagħmilulek. Għandek dik il-bellezza ma toħroġlok l-imwejjiet. F'nofs it-triq. Kollum kien, u tispiċċa bit-taraġġ, u titgħaddi minn passaġġ daqshekk. U allura ma naħsibx f'min għandu problemi ta' mobilità, f'min huwa
bil-prem. Parti l-istorbi ta' min joqgħod hemm. Apparti minn irid jorqod hemm. L-ewwel il-bniedem. Let's go. U jiena dik il-politika qed immexxi. Sissa għandna politiċi li qed imexxi mhux għall-bniedem, qed imexxu għall-flus. Dak li joħloq il-flus. Il-flus iktar ħaġa importanti. Il-flus għandna bżonnhom, irriduhom. Imma naraw l-ewwel il-prijoritajiet. Mbagħad il-flus jiġu wkoll aħjar naqraw daqsxejn inqas u nkunu iktar komdu u nista' morru norqdu u l-lejl nadduh fil-mistrieħ u mhux għandna l-istorja eċetera. U l-flus se nippruvaw anki nifirxuhom biex jgawdu daqsxejn kulħadd. Mela, inti kont wieħed minn nies li fil-fema tiegħi iddiskutejt issues waqt il-kampanja li huma reali għall-Unjoni. Għadni diskutijom għax il-kampanja għaddejja. Però li huma related verament mal-Unjoni Ewropea. Rajna ħafna ġliet inutli li speċi ħafna local issues u l-Ewropija xi ħaġa differenti. Mija għandi il-Mario wkoll hawnhekk illum ixtieq saqsik xi żewġ affarijiet fuq l-ambjent għax inti ovvjament espert fl-ambjent. Naħseb. Espert li jien għandi la qegħdinaw il-programm elettorali fuq 4 sisin u xek. Wieħed l-ambjent, ovvjament li jkollna ambjent aħjar ta' madwarna għal kulħadd għax dik hija problema oħra marbut mal-saħħa mentali. Għandna problemi kbar kulħadd jgħidlek, speċjalment wara l-COVID, problemi kbar ta' saħħa mentali. Mhux ovvja li jkollok problemi mentali meta inti għandek ħajt tidħol id-dar u ssib ħajt gris ma wiċċek tiftaħ it-tieqa ma tara xejn. L-istudjużi kollha jgħidulek min għandu qudiemu green area u qed jara il-moħħ jisser, jistrieħ. Allura, nistgħu nimmiraw għal dawn l-affarijiet għana, jew out of bounds. U jew kellha nitmelħu bin-nies bil-green wall tal-plastik. Kollu niexi. Kollu mbagħad 30,000 kull wieħed u kollha spiċċaw daw issa. Flus kollha mormin. Jiġifieri, aħna rridu naħsbu l-ambjent. Il-xismu soċjali li jkollna ħsieb a caring society, soċjetà li nieħdu ħsieb il-minu dajjef. Jien mhux nitlaq min l-ewwel minnu l-iktar b'saħħti, hekk jien għadni nimxi u għadni bħalissa b'saħħti. L-ewwel naħseb dik is-sinjura anzjana li qiegħda bil-bastun, jew fil-persuna li qiegħda bil-krozzi, jew blom tqila. Llum anki tinnu anki fuq tal-linja ma' duffi. Kważi kulħadd joqgħod ipoġġi fuq l-ewwel siġġijiet. Huma kollha suppost għal dan nies. Ejja wkoll naħsbu f'dan nies. Naħsbu fil-pensjonijiet. Aħna għandna diskriminazzjoni man-nies ta' taħt li twildu qabel 1962. Qed jieħdu ħafna inqas. Dik baqgħet ma solvitx fuq. Dik baqgħet is-solvit ftit ħafna. Dik aħriġta jien u hija waħda mill-affarijiet għax li jgħidu li ma minn Bernard Gregg kien qalax da l-indipendenti x'għamlu. Niftakar kont intervistajtek fuqha. Niftakar kont ġejt tkellimt hawnhekk fuq. Il-Bernard Gregg ngħidlu pereżempju inti m'għamilt xejn fuq daw il-pensjonanti ta' pre-1962 li qed jieħdu sa 82 euro inqas minn pensjonant li twilet wara fil-ġimgħa, which is no joke. Meta tmur tixtri, il-ħajja hija għolja l-istess għal kulħadd. Il-gvern ukoll qal Cassola jikdeb eċetera, Michael Falzone eċetera. Wara mbagħad ftit kellhom jammettu li hija vera. X'inhi prova nitkellem il-verità, meta xi ħadd jiġini bil-problema ma nifhimx da suġġetti kollha bħal kulħadd. Imma meta mbagħad jiġi xi ħadd jispjegali u nitgħallem u nfittex daqsxejn. Allura mbagħad il-gvern ta' fil-budget li għadda issa biex jitaffi l-82 differenza ta' 9.47. Li se jibbenefikaw fil-ġimgħa. Li se jibbenefikaw minn li qed jibbenefikaw minna suppost xi 25,000 ruħ. Imma dawn huma biss dawk li kellhom l-ola bolla li kienu ħallsu l-ola bolla. Mela minn flok 82 issa naqsitlhom mal 73. Id-differenza imma mbagħad għandek 40,000 oħra ħadu xejn. Baqgħu b'xejn. Nistgħu nippruvaw naraw anki kif inferxu wkoll anki fuq l-oħrajn u din iż-żieda tiżdied iktar mod sostanzjali għax il-ħajja tola kulħadd dak għamilna is-soċjali, l-ambjentali, caring society, l-ambjent aħjar, l-accountability, trasparenza u għandna bżonn soċjetà appuntu fejn għandna rule of law li semmejna fil-bidu, fejn affarijiet mhux isiru bil-moħbi
Naħseb dik li man. Imma mhux isiru bil-mobi, nkiss jew Għat natu eccetera. ħadin l-żaza, Alright, ja, mhux dawk qed jitilgħu hekk. Mux tafx jemma dux jivvotaw daw, mux tafx Imma dika imma jiena naħseb anki minħabba l-kampanja tiegħi u forsi ta' oħrajn speċjalment indipendenti, anki l-alternativa eccetera. Iż-żgħażagħ minn 51% li ma rridux jivvutaw, jidhir li issa niżlu għal 27. Iġifieri kważi bin-nofs li hija ħaġa sabiħa għaliex jiena li żgħażagħ ngħidu mhux iż-żgħażagħ biss ngħidlhom, jekk intom min ma jridx jivvota ngħidu jekk inti taħseb li għax ma tivvutax qed tgħid le, mhux veru hekk ta' mhux hekk qiegħed. Hekk inti qed ma tivvutax, inti qed tgħid iva jiena kuntent bis-sitwazzjoni kif inhi. 4 Labour u 2 PM. Mela jekk inti trid tibdel għax m'intix kuntent jew m'intix kuntenta, użaħ il-vot, issa mbagħad nista' ngħidlek kien min tivvota, għax dak huwa il-vot huwa tiegħek. Kollhom għandhom għażla varjata. Id-darba hemm kollox. U naħseb li minħabba f'din l-attitudni mela minflok fortu u bil-problemi kollha li għandna, bil-ġlied kontinu, wieħed jitkellem fuq liħor anki fid-dibattiti televiżivi li wieħed laqas jifhem x'ikun għaddej. Alright, minflok fortu, nġibuha 3, 2 u 1. Għandkom is-saħħa fidejkom. Dak kien it-tielet punt, edna trasparenza, accountability, eccetera. U mbagħad futur għaż-żgħażagħ appuntu. Ejja, pereżempju, li żgħażagħ għandna diskriminazzjoni kbira kontrihom. Iż-żgħażagħ ngħidulhom issa intom tridu taħdmu 40 sena biex tieħdu l-pensjoni full. Tajjeb, mhu veru xejn, hija gidba. Il-Gvern Malti mhux tal-lum ta' ilha minn qabel di biex to be fair. Il-Gvern Malti jisraq sentej bolla sentej pensjoni liż-żgħażagħ ta' bej 16 u 18 sena. Jiena ngħid sorry, għalfejdi. Għalfejdi diskriminazzjoni kontra żgħażagħ. Meta aħna ngħidu rridu mmexxu żgħażagħ il-qudiem. Bdilna tant affarijiet ġibnihom ta' 16 sena, il-vot, iż-żwieġ, is-sisa ssir sindku. Allora di ma nbidluwiex, nibatek taħdem, tħallas il-bolla u ma tistilek xejn. Sa 18 għaliex min iddeċidija da hemm xi liġi divina li inti ta' 16 xogħol ma jodlikx, la ħallastu. Il-voti huma. Jiġifieri għandek ħafna affarijiet li wieħed jista' jranġi kif edna ejja ninvestu fil-bdiewa. Ħanżomuhom il-bdiewa żgħażagħ, intuhom spinta llum għandna l-Emcast, eccetera. All right? U jiena allura ikolli l-programmi tal-Ewropa fuq il-bdiewa norjentom lej Malta, aħna mhux qed nofqu l-flus kollha tal jagħtituna l-Ewropej issa, dejna nitilfu. Għaliex mhux qed nippjanaw. Ma nistax nippjana jien għax minna ma nifhimx fil-bdiewa, imma li jiena nipprova naħdem biex nara x'programmi hemm għall-bdiewa pereżempju, dik nagħmilha bħalma hemm programmi oħra żgħażagħ in ġenerali. Orajt bħalma hemm programmi għal oqsma oħra, għal traffic calming, insomma hemm bosta affarijiet għall-ambjent. Le? Għax aħna rridu kwalità ta' ħajja aħjar, rridu ngħixu aħjar aħna u anke l-ħlejjaq ta' madwarna kemm jista' jkun jgħixu wkoll f'ambjent naturali. Ara, kulħadd jaf issa naħseb din l-Ewropa nafu l-5 li ġejjin huma ħajkunu importanti ħafna għall-Ewropa fuq il-Green Deal. Ġifieri dina nafuha u qed isuhom dawn li huma ta' 5 snin importanti dawn l-7 sena li la wafqa l-Unjoni Ewropea, ġifieri l-iktar 5 snin importanti. U għaliex qed ngħidu hekk? Għax nafu li għandna l-problema tal-climate change. Li jekk ma nagħmlu xejn, se nispiċċaw noqtlu lil din il-pjaneta u aħna l-ewwel vittmi, speċjalment in-nisa l-imsida, nisa Burmanrat, in-nisa l-Pjetà, għal dawk hekk nibqgħu sejrin hekk 30 sena, il-baħar jola u jagħtihom. Apparti mill-klima li qed tinbidel. Apparti il-klima per se, ekonomikament anki tiegħek ma naħsbuhiex. Ili ngħidha jien 20 sa jiena qrajt artiklu 20 sen ilu. Hemm studji li juru li bil-rata li sejrin sa 20-30 sena oħra, is-sajf Malti u s-sajf Grek u s-sajf Sqalli u s-sajf Tork bejn Mejju u bejn jew Ġunju u Ottubru ikun insopportabbli. Tant tkun sħana 42 degrees, 43 degrees, li l-ebda turist ma jibda jersaqlaw. Għaliex biex tiġi, biex toqotter u tonfu, eccetera. Allura, diversi argumenti xjentifiċi li se jsir. Ma daw qed jgħidu li anke id-dinja l-proċess tagħha huwa normal naturali li jsir hekk, id-dinja nbidlet kemm
fil-minu ta' snin imbidlet għal Ice Age. Dak huma Żgur jista' jkun qed naġluha ma naħsibx milli qed issir. ma naħsibx ta' żgur Huwa proċess naturali ma qed naġluh. Hekk aħna għandna l-industrija kollha li qiegħda tniġġes. Hekk aħna Malta għandna 500,000 karozza fit-triq li qed inizzu. Mhux ovvja li qed naġġluha. Parti minn hekk health-wise qed insa climate change għandek health-wise. Mhux ovvja. L-asma kollha li għandna aħna tal-pajjiż għaliex. Ħadd timissa bideh. Mhux hekk. Allura tajjeb li nagħmlu l-Green Deal bħala prinċipju huwa tajjeb li aħna innaħu kemm jista' jkun karozzi li jnizzu mela l-ewwel irridu naħu għall-ispazju. Imma rridu naħu wkoll biex ma jnizzux. Biex il-partikolat li joħroġ mill-exhaust mhux jispiċċa fil-pulmun tiegħi u tiegħek u mbagħad wara noqogħdu bil-fixotajdu għaddejjin. L-ambjent tħossib, però naħseb ukoll irridu nieħdu ħsieb in-nies. Jiġifieri nżommu moħħna l-element uman illi apparti illi jkun hemm inċentiv biex wieħed jibda l-karozza wieħed jirranġa d-dar tiegħu u waħda mill-liġijiet li għaddiet insomma di tiġa bi 370 vot kontra u 199 għaw 370 favur u 199 kontra din. Ġifiri għaddiet u kull ma qed tistenna diġi approvata formalment mill-Kunsill issa ġifiri. Din hija l-Enerġija Energy Performance Building Directive illi dina kienet imbottata ħafna mill-Greens u dina bażikament irridu dawn l-bini jiġi iktar green ħanajtek u carbon zero sa 2050. Ġviri din li jiġi effiċenti ovvjament u jaħdem mingħajr l-użu tal-fuels fossili. Infatti anka geysers tal-gas dawk ħajspiċċaw u sa 2035. Ġviri dawn huma ħajkun ħafna miżuri f'din fuq il-bini li wieħed irid jirranġa. Issa il-bini ġdid u anke l-bini l-qadim u dak li huwa eżenti huma eżenti bini agrikolu u bini ta' wirt u knejjes u postijiet storiċi. Ġifi dak huma eżenti. Issa, dan ħajkun hemm passaport fuq il-bini, ġifieri jekk wieħed mhux jirranġa mhux ħajkun jista' jbieħ u lanqas jikri u ħajkun hemm xi għajnuniet ġifieri fija din, ġifieri mhux f'hemm iridu ma fuq hemm iridu. X'taħseb inti fuq din għax din hawnhekk. Jiena naħseb li hija liġi tajba ħafna bħala bażi għaliex se jfisser li minflok aħna noqogħdu nirtodu bil-bart fil-ġebla Maltija blumdi ta' ħirġa, hekk verament ix-xogħol isir kif suppost, għax indaka li beżżani, hekk verament ix-xogħol isir kif suppost, inti is-sħana li għandek ġewwa se tiqpa ġewwa, mhux se tiskappa l-barra għax ikollok xi konsentura jew xi Ma taħseb li misnaqina l-bdejnija din. Jew taħdejk u għalek. Ma taħseb li din misnaqina l-bdejnija għadin kien jafu bija. Grazzi, żgulli. Għatin bela bini ġdid il-lum li huwa out of standard da. Bel miegħek perfettament. Aħna konna nafu li ġejja. Għażgu. Imma ma minni, għaliex? Għax biex nitħanżru. Għax aħna għandna l-mentalità ta' immediate gain. Imma ma ninsaw li l-immediate gain se jġibilna iktar pain, iktar lem, mhux aħjar ikollna daqsxejn immediate pain u biex imbagħad ikollna l-gain għax inti hekk titqabel fuq 20 sena kemm se nifranka l-elettriku, kemm se nifranka iġġibhom il-flus. Imma anki issa għandu jkun hemm sussidji, fondi biex inti tilqa' għal dawn ix-xogħlijiet li titgħamel. It's very simple. Allura minflok narmu l-flus xi kultant f'tenders lil ħbieb bħalma jsir illum, ejja jew fl-isptarijiet li ma saħħux, jew fil-Manchester United 27 miljun euro, jew fil-Gladiator 47 miljun euro, għax il-flus hemm qegħdin Alla jbierek imma jmorru. Jiena il-preferenza tiegħi tkun li dak il-47 euro, miljun euro li tal-Gladiator intihom lil nies bħala sussidju biex inti tirranġa kif suppost darek biex inti tajx iktar komdu ma jkollikx iktar mhux ma jkollikx qatt diffiċli, ma inqas rewmatizmi, inqas artrite, aħna iktar wieħed mill-popli li iktar nbagħtu bl-artrite, għaw il-gruppi propju ta' artrite u rewmatizmi li hija ħaġa li ngħidu għax issa titxieħ bil-fort. Le, tista' tilqala minn qabel. Allura kif qed lek sussidi. Ħaġa biex intik eżempju oħra tal-bdiewa rajna l-bdiewa kollha invadew Bruxelles, eċċetera. Mela ħana ngħidlek fuqha. Huwa
il-miżuri li ħadu, jew uħud minnhom tajbin jew le. Il-miżura pereżempju tal-fertilizzanti li tnaħħi l-fertilizzant bil-kimika u żgur li tajjeb. U żgur li tajjeb li meta tikol ħassa qed tikolha bħala prodott naturali u mhux għandha sprejja ġo fiha kemm alla ħala kimika. Però li żball li jagħmlu Bruxelles u li ma ħasbux fiha, ila l-ewwel kellhom jagħmlu font ta' flus għal bdiewa Ewropej kollha biex jitaffulhom l-ispejjeż żejda. Għax hekk inti l-fertilizzant bil-kimika iqumlek 10 euro, il-fertilizzant naturali se jqumlek 20. Mela qabel konna nagħmel fond biex jiena dik id-differenza inħallaslek parti sew minna. Biex inti mhux se tħossha daqshekk. Imma mbagħad nagħmilha x'ġara minflok il-PPE pereżempju, il-Partit tal-Popolari li fih hemm in-nazzjonalisti, għallu niskrepjaw kollox, von der Leyen, u skrepjajna l-affarijiet tajbin. Li kien fih. Għalli minflok sibna ejja nużaw il-fondi tagħna fejn hu utli, fejn hu meħtieġ. U bekk ikollna prodott ġenwin, prodott li għamlek tajjeb, mhux bil-fors ippumpjat tiġi kollu kimika. Fatt inti qed titkellem fuq il-Natural Restoration Law hawnhekk. Hemm ukoll Natural Restoration. Bażikament hija dik fejn bdew ħarġu jipprotestaw għaliex din qed jgħidu li ħajoħdulhom l-art minħabba li daw iridu jkun hemm art illi ma tinħadimx għal ċertu żmien sakemm 2050 titla' percentaġġ enormi ġifieri. Sakemm imma sakemm bħal ma nagħmlu hawn ir-rotation of crops u Malta diffiċli xi aħna żgħar allura huwa iktar diffiċli tħalli vojta għal ħafna żmien. Imma nafu li tajn. Dik li jixtiequ tħalli vojta. Issa ovvjament dam kien għaddiet mill-Parlament imma mbagħad din inżammet mill-Ungerija u anke l-Awstrija, Finlandja, l-Italja, l-Olanda, l-Polandja u l-Iżvezja se żammewha illi ma appoġġjawx din-liġi. U kif qed tgħid inti anke van der Leyen ġifieri ħarġet biex imbagħad illi anke mbagħad ġibdet dik plus tal-pestiċida. Minn qabel biex jilqawla u biex jgħinu lill-bdiewa li huma involuti. Fil-fatt il-Parlament Ewropew din approva. Imma mbagħad il-pajjiżi raġaw ma laqgħu. Kif taħdem? Malta nftakru li votaw kontra kollha favorija din, ġifieri biex ma l-Ewropa għandha 3 pilastri taħdem fuqhom. Il-Parlament huwa dik wieħed demokratiku għaliex huwa dak elett mir-rappreżentanti tal-poplu huwa l-iktar trasparenti, eċetera. Għandek il-Kummissjoni li tipproponi l-liġi huma kummissarji innominati mill-Gvern, ma tantx huma mhijiex demokratika, imma insomma mhix popolari daqs il-Parlament. Imma mbagħad l-għar huwa l-Kunsill. Fejn inti għandek il-Prim Ministri u li jintaqgħu behind closed doors. Il-Parlament għandek kollox miftuħ. Jiena tafx x'kull membru parlamentari taf kif ivvota, taf kif tkellem, jew kif tkellmet, eċetera. Aħna fil-minuti tal-Kunsill ma jtuhomniex biex insiru nafu kif ivvota il-Prim Ministru tagħna, il-Prim Ministru tal-Italja, jew jgħidulek huma. U tittamel ma jkunx qed jikdiblek. Għax niddilettaw biha wkoll di ġifieri. Ma din ovvjament il-bdiewa kien ħaqsalhom il-krop, il-pezz kien ħajol għandhom monjat, żgur kollox daqqa. U kollox daqqa. Allura inti tittamel, għalhekk tittamel taħseb għal pjan għal cushioning tal-affarijiet u jiena. Ma din mhux kwestjoni ta' flus issa naħseb jien għaz kwestjoni ta' flus. Għaddi kwestjoni ta' food chain, ħad spiċċaw il-food chain din. Jekk inti ħadd naqqas mill-bidja, ħadd naqqas mill-agrikola, ħatolli ovvjament. Imma dipendi, inti bit-teknoloġija tal-lum tista' tipproduċi ħafna iktar ukoll f'inqas art. Aħna nafu wkoll. U bit-teknika tad-drip u bit-teknika tal-ilma li anke Malta bdew jagħmlu Tiġa ħadu finanzjamenti Malta mill-Ewropea. Qed titkellem fuq. Jiġifieri t-teknoloġi ejja ninvestu allura anke fit-teknoloġija li setajn il-bdiewa, li setajn anke fuq smoħra. Jiena ma nafx kemm qed nagħmluhom daw l-affarijiet. Jiena nippuxxa daw l-affarijiet li jagħtuna appuntu ambjent aħjar, food safety aħjar, kwalità ta' ikel u kwalità ta' ħajja wkoll. Fatt l-Ewropa bdiet tinċentiv issa farms palma qed tgħid inti tal-aquaponics dawk li tgħaddi l-pipe minn ġar ilma, ġifieri, il-pjanti ġa serer. Ikun aktar naturali.
ma jkunx naturali. Naturali 100% ma nistax Naturali, hemm il-bniedem daħal subaj. Naturali mhuwiex. Aħjar Ma mill-li tersa aktar lejn in-natura. Qed jinċentivawha ġifieri dit-teknoloġija u t-teknika ġifieri u anki qed naraw milli l-Unjoni Ewropea qed tinċentiva ikel alternattiv bħal huwa li ġej mill-insetti, ġifieri minħabba tara l-food shortages li ħajkun hawn xi ħaġa titmaħħom min-nies. Importanti li jkollok l-standards u li l-standards mhux taqbad u tagħmel esperiment. U braddoċ. Ma għaddew mill-Ewropa ġifieri tal-grilla u l-wheat. Għax ta' meta taħseb min jikol il-gambli. Huwa grillu tal-baħar, le? Meta mhux hekk. Allora, ovvjament ikunu stati l-istudji mediċi, l-istudji ta' chemical nutriment, proteini, all right? Dak li jtnajtien, mux naqbdu bladdoċ l-inventaw. Anka l-laboratorju. Ma mek irridu noqdu attentu kol għall-annimali li nittrattawhom b'mod deċenti, ġifiri li għaliex l-annimali bħalna, aħna 3 annimali. Għaliex we are sentient beings. Aħna l-kol kemm aħna. Ġifiri per essri ħlejqa li tħoss. U fl-antik konna daqxej forsi backward, aħna ignoranti, ta' kelb, il-kelb tiegħek li tħobbu, imma teħdaqqa ta' sieq, per eżempju, u jwaħwaħ. Għatta mħabba minn għalina, le. L-annimali ma tittartom xek, għaxek inti t-gidaqqa ta' sieq, li tibda t-werza u kol, u ma tanċi. Jistak għatta prevedin fil-domandi, għax li kont ħansaqsik li ġeja. Irridu nittrattawhom. Propju fuq hekk, dina. Jien għandi kapitlu propju fuq sentient beings. Irridu tilqu mill-prinċipju li huma ħlejja li jħossu. Ekku, issa dina kien hemm petizzjoni 2018 insomma rilevanti. Illi ġabru il-fuq minn miljun, petizzjoni 1.4 million. Li forsi anke nisab dik vantaġġ tal-Unjoni Ewropea għan-nies għaċ-ċittadin li inti tista' tiġbor għal petition jew referendum hekk trid mhux referendum, ma biex tiġi diskossa basta tiġbor 1.5 miljun firma, miljun u xi ħaġa mill-Ewropa kollha. Miljun minn 7 pajjiżi. U jrid ikollok minimu ta' 7 pajjiżi. Dak huwa demokratiku. Fatti ġabru 1.3 ħaġa. Ma aħna f'Malta nistgħu biss nagħmlu għal referendum abrogattiv. Laqas nistgħu nipproponu f'Malta aħna tiġbor 10%, ġifier 40,000 firma biex tneħħi liġi li ġa teżisti. Imma biex tipproponi liġi ġdida ma tistax. F'da l-Ewropa jekk ta' demokratikament. Din ovvjament ġabret il-ferem, ġabret 1.3 million kif qed ngħidu li kien suċċess għalihom daw ġifieri għaddieta l-Kommissjoni, il-Kommissjoni għaddieta qudiem il-Parlament approvat li issir proposal tlet qoddim il-Kommissjoni wedithom li 2023 din ħassir ħadet fal-proposal mbagħad qoddim il-Parlament Ewropew ovvjament mbagħad jgħaddi għal-voti. Jiġifieri dawn il-kandidati l-ġodda li ħajitilgħu di ħajsibhom wiċċhom żgur. Issa 2023 ma laħqetx għamlita u tallawhom il-qorti insomma tal-ġustizzja għaliex qed jgħidu li minħabba d-dewmien ġifieri da qed nitkellmu ftit xhur. Imma di ħad tgur ħad tispiċċa qudiem il-Parlament il-ġdid. Din hija petizzjoni bażikament illi jridu jneħħu l-annimali kollha mill-gaġġa, għandek it-tiġijiet, it-tiġijiet tal-bajt, il-tastimna. Essaċ għadna ma rajniex il-proposta, ġifieri jista' jkun li ħanamluh fil-kobor. Jiena qed nittama li jkun post ikbar minn gaġġa. Jiena naħseb. Ħalli nittama, u ma tipprovaw free range. Jiena naħseb li dan huwa ftit jew wisq bħal dak li sar fil-farms bil-baqar. Il-farms Maltin, meta tħanna fl-Ewropa, hekk kienu tajtu, hekk kollha nbidlu. Kollha kellhom jerġgħu jibnu mill-ġdid. Dik it-tinda, le, u kellek tħalli bil-liġi iktar spazju biex baqra. Għax inkella timradlek. Saqajhom anki it-tiġiġ fuq xurxin, jibdew saqajhom isiru mejl. Li tagħmilek 4 bajdit f'ġurnata. Tfilek id-dawl tmellaħ bik tiġiġa u minn għalik li għadda l-lejl u terġa'. Il-bajda mhux se jkollha sustanzi li kellha qabel. Infatti qed naqsru sustanzi hija fuħda. Apparti li t-tiġiġa
tiddajje fija wkoll. Ġifieri jiena eżattament ir-regoli għadhom Asuma ġifieri għandu Imma kommissjoni. naħseb li ftit jew wisq il-prinċipju huwa dak li għamlu l-farms Maltin imma nataw l-għajnuna il-flus biex huma jistgħu ibidlu l-farms tagħhom u jibnuhom skont dal-kriterji fej qabel kienu jżommu jinaf ġiex baqar ġiex metri, issa tżomm baqra waħda. Però irridu nirrikonoxxu illi diħa tolli żgur il-prezzijiet. Imma mbagħad Żgur. imma mbagħad Trid tara l-ewwel trid tara l-bilanċ u xekk. L-ewwel irid ikollok għalhekk ingħid salari deċenti biex inti tista' tixtri l-kwalità. Inti x'tippreferi li tieħu it-tfal tiegħek ittihom bajda li bla sustanzi jew li tihom bis sustanzi. Kemm nafu ġenituri niftakarhom meta kont żgħar jagħmlu minn kollox imorru jixtru l-bajda ħirġa mill-patata konfiska, allura it-tfal tal-lum ma rridux intuhom ukoll affarijiet, allura lestinhom fuq daqsxejn iktar għall-kwalità, mela minn malda jrid ikun hemm salari deċenti biex inti jkollok biex tista' tagħmel mhux kapriċċ dak li huwa ġust għall-kwalità. Imma jrid ikollok ukoll għajnuna li ġejjin mill-awtoritajiet u mill-fondi tal-Ewropa u mhux narmuhom f'affarijiet frivoli jew kella nagħti miljun u nofs Newcastle għaliex ġie x'ismu. Marru jagħmlu turnament tal-futbol. Newcastle li s-sit tagħhom huma Saudi Arabia, l-iktar pajjiż sinjur fid-dinja sponsorjani ħaħna. Biex imbagħad il-Ministru klejt imbagħad għad it-tickets b'xejn. Ħawna. Ejja nużaw il-flus għal dawn l-affarijiet biex ngħidulna l-kwalità tal-ħajja. Di bażikament ngħidu hekk jiena kif qed nara jiena kont ninċentiva iktar il-free range. Kieku kien għalija kont ninċentiva il-free range. Aħna l-problema tal-ispazju. Aħna problema enormi niġu għallik, aħna speċċaw żgur li misa jkollna tiġiġ għax la meħajra bittiġ fil-free range, jek tiġi free range. Jena għassumi tħallas iktar għalih. U l-fenek ma trabbiex free range nsija. Ma l-ank illum il-fenek. Minn sqalija ġej ħafna minnu ta' Ma ġifi għaxin nistaqsijom najdu da fenek ma. Niddependu bil-barrani. Spanja. Niddependu bil-barrani. Jek taqala l-ek epidemija bħalma għenna. Kif ħanamlu? Ma ejja nibdow l-ewwel insalvaw l-art. Ekk aħna qasanna l-art fejn żommu għati ġieġa. Għax għamilna tħallinom ta' buqqana, tħallinom fl-alqa, ridna nidħlu ormi ħanamlu flyover, ħawna, għadax dikil, mela l-prioritajiet issa rridu niddeċiduhom. We cannot have the cake and eat it. Aħna pajjiż żgħir u dal-problemi iktar huma ikbar. Huma l-isfida għalina hija ħafna ikbar. Imma rrid niddeċidi ma nistax ikolli il-maraħob l-awtorità fl-istess ħin, sorry. Mela, irrid nażel jiena l-priorità tiegħi huwa li nżomm l-art agrikola kemm nista'. Li jekk kemm jista' jkun nagħmilha organic li miktar. Però llum in-nies imorru supermarkets u jixtru organic, in-nies imorru ir-ristoranti vegan illum beda anke Malta, lesti jħallsu iktar biex ma jiklux annimali, pereżempju, għaliex jemnu li mhux kulħadd, imma min jemmen mhux kulħadd mhux imma għandek l-għażla. U min irid lesti ħallas dik ħaġa iktar għal kwalità ma nagħmlu f'kull ħaġa. Mela ejja ngħinu kemm jista' jkun biex immorru lejn kwalità ta' ħajja aħjar f'kollox. Jiena kont iktar nissupplixxi iktar u nħallas ħanejtek jew nagħtu sussidi fuq il-free farming ħalli ngabbar is-settur mod awtomatiku. U forsi fuq din il-liġi flok nagħmluhom free range ingabbar daqsxejn l-ispazji tal-gadgets. Ġifieri tista' tibda ovvjament ma nafux il-proposta. Lanna ma nafux eżatt sizes. Aħna qed naraw il-video ta' dawn li qed jagħmlu end of the age li irriduhom free range, ġifieri imma mbagħad ma naħseb jiena il-bilanċ. Tara fl-aħħar se jiġi offert u fl-aħħar jekk jirdux anke in konsiderazzjoni li jekk inti għandek territorju ta' 28 km bi 18 jista' jkun li qed tisma' hemmhekk irid ikun hemm daqsxejn exceptional ċerti affarijiet għaliex inti m'għandikx 3000 kilometru. Ġifieri qed nassumi li inti jekk tkun fl-Unjoni Ewropea u tipprova tadatta anke għal Malta waqt li però żomm il-prinċipju bażiku li t-trattament tal-annimali irid ikun l-ewwel ħaġa. All right? Mhux ħaġa daqshekk. L-iktar
Nifhuwa ġifieri dik tifhimha, tiġi ġad Tifhimha bid-dawl lejlu nara. tifhimha sfortunatament nifhmuha imma sfortunatament hekk qed isir. Le ekku. Allura Ekku. Le, Ir-riformi iridu jsiru. irridu siru, irridu hemm bilanċ. Għalma jien nerġa' ngħid, u m'għandniex nibżgħu minn da, iridu nħarsu lejn il-futur. B'ottimizmu. Ottimizmu li nistgħu. nkunu Għax aħjar. aħna għandna Malti, jiena għadni niftakar ta' fl-20 sena ilu, wieħed minn dal-bdiewa, mhux bdiewa, dak farmer li għandu l-BA, l-MA, all-right, kienet jagħmel il-PhD, bidwi, fil-agrikoltura, speċjali, illum hekk huma, għalhekk iż-żgħażagħ iridu nżommuha, nistgħu jaħdmu karriera. kollhom karriera. Illum speċjali tkun biex tkun bidwi. Mela ma tafx il-pestiċidi jew illum organik tibda jtik dik kollu. Mhux hekk. Betkellem Anyway, u taħlit tagħhom għax nafx jiġifieri. Mela, niftakar 20 sena ilu, għax persuna intelligenti, għax persuna li kienet taf, konna nraqas ħalna f'Malta meta jinkom Bruxelles. U da għall-isma, jiena daw Malta ħadd ma jrid jgħidli. Baqra, kemm il-baqra nista' nżomm f'so much space. Isu seru ta' Fatima. U Malta tinnegozja u ħadd ma jrid jgħid. Ma nifhem xejn ta'. Qed tiktib il-mistoqsija inċi se u kitibha. U sinċerament, indunajt li hija kwestjoni ta' spazju, però kif kitbuha hemm xi terminoloġija li jifhimha min huwa fil. Mortant tal-agrikoltura, il-commission għattilhom isma' għandi da xi ħadd minn Malta li saqsini di. Tawni risposta ta' erba' rigi li wkoll kien hemm xi affarijiet li ma fimtu, kif battilu għalli l-bambi bategru. Għalli fl-aħħar naf kemm jiena nista' nippjana li għax dan rrid ibiddel, irrid jimmodernizza, dawn huma l-Maltin li aħna irridu ninċentivaw u nibżaw għalihom bl-idejat li għandhom bl-innovazzjoni, imma ntik lodda mhux ħadd ma jrid jgħidli. U għans li kien hekk, u mbagħad bil-mod il-mod u llum għandhom il-farm xorta bil-baqar tal-ħalib, ġifieri, all right, eċetera. Jiena fit-2005 palmartejt inti nirrinwova il-business u rrid nagħmlu ovvjament għattu standards mal-liġijiet li ħajkun fil-Unjoni Ewropea għax kont naf x'inhu ġej. U tmulla l-awtorità li twaffqet dak iż-żmien kienet l-MRA. L-MRA. Malta Resources. L-Authority llum qiegħda r-rews. Għax dik iż-żmien laqqas kienu jafu x'ħajtuk bħala standards. Imxi mal-Blue Book u imxi fuqu. Daqshekk. Għalhekk it-trasparenza. Kien dak iż-żmien kien hemm ħana fl-Ewropa ġifieri kien. Għalhekk trid it-trasparenza. Daw, mux għafet. Misna m'għandniex nies. Imma ma mbagħad xaw Malta jitlu ċerti affarijiet, pereżempju. Biex ituhom xi ħadd partikolari. Ħadd ikun jaf. U int ma tafx. U inti allura kif joħroġ it-tender, inti kollok kollox lest. U l-ieħor ma jkollux. Jiena tkellimt, permettili, jiena tkellimt anki ma' nies tal-business, għax hawn nies tal-business li huma innovattivi li jridu jbidlu. Ġifieri mhux jiena iddejjaqni min jitħanżer u min jipprova japprofittaru. U daw pereżempju tkellimt ma' persuna li timpjega nijiet ta' nies. Tajlek jiena nies tiegħi kollha inxurjati. Kollha għandhom nagħmlu training kontinu. Intuhom il-leave biex imorru jistudjaw. Alright? Għax kalkulajna u rajna li met inti għandek persuna soddisfatta. Tibqalek hemmhekk. Tibqalek hemm u tik 70% iktar produttività. U aħna nżidru mill-paga allura, untuhom parti mill-profitti intuhomlu. Għalli maħna mhux qed nerbħu tender wieħed issa, għax jiġi jiftaħ li cowboy. Li impjegali Maltin u barranin bla bolla. Li mhumiex tas-sena. U ovvjament meta jagħmel it-tender, jiena ngħidlhom 200, u dak jgħidli 170. U jiena ma jistax ikun, għax jiena biex nagħmel dawn l-affarijiet kollha irrid inħallas. Kif? U jaħodulek. U ma tispiċċa ma jispiċċawlekx. Jew għamilu lek ħażin u wara ftit terġa' tħaffer. Iġifieri aħna rridu ninċentivaw il dawn in-nies tajba fl-industrija, fl-agrikoltura, fil-kummerċ. U għak l-standards u ngħixu il-kol kemm aħna ħjaru. Issa xi ħaġa dawn li semmejt jiena dawna ftit ġifieri li ħajkun hemm dana ħajkun hemm dal-Fit for 55 li rridu nilħu 2030 Fit for 45 biex nispjega huwa li rridu naqsu hemm biex insal 55% ekwivalenti mal-1990s. Ġifieri daw sa 2030. Għana l-aħħar mill-kulħadd. Qegħdin lura ma leżistux kważi. Issa l-iktar ħaġa. 20 ma milna. L-iktar ħaġa li iddejjaqni illi dawn il-membri parlamentari li kien hemm bil-MEPS li kien hemm
dawn l-affarijiet jafuhom, bil-fors jafuhom, dawn jidru qudiemhom jivvotaw fuqhom. Kif ma il-poplu ma jgħidulux isma' ħi, dana ħajkun hemm din l-IPB tal-bini. Di ħajkun hemm din, ħajkun hemm the end of the gate, ħajkun hemm dawn. Għal xiex ma nlestuħx il-poplu meta nafu x'inhu ġej u nafżawh u noqogħdu neħlew f'dil-politika. Jiena ma nafx għamlu l-MPs u jien konvint li jagħmlu affarijiet tajbin ukoll, eċetera. All right? Imma jiena rajt kif jaħdmu l-MPs l-isbravi barranin, għax jien għamilt 7 snin hemmhekk, ġol parlament u kun naħdem magħhom u narhom kif jaħdmu. Jekk inti aħna l-ewwel net il-politiku ma jifhem kważi f'xejn, jifhem biss fis-suġġett tiegħu. Jekk int avukat u sirt membru parlamentari, tifhem fil-liġi. Hekk inti tgħallem il-letteratura Maltija. Xi ħaġa nifhem u storja tal-lingwa Maltija, imma mbagħad hekk tiġini kif irid inkabbar il-kaboċċi. Jien m'għandix idea. Imma allura dak x-xogħol tal-MP huwa li kif jiġi abbozz ta' liġi, white paper, irid mal-ewwel jirrefi u huwa xogħol anki tal-NGOs li huma stess jżommu dejjem kuntatt miegħek. Biex inti tgħidlhom isma' ara aħna nadha. Jiena bħalma taf minix espert, ma nifhimx il-karozzi kif għandhom ikunu, ma nifhimx fl-emissions għax jiena minix tekniku. Mela, intom l-experts, intom tar-rota tal-bicycles, u għaw dil-liġi ta' kif se nagħmlu il-toro, eccetera. X'jidrilkom? Għatuni l-affarijiet tagħkom. Issa mbagħad jista' jkun hemm affarijiet li ma naqblux. Imma naħseb il-bażi tkun taqbel fuqha u anki jekk tkun diffiċli almenu tippreżenta u tagħmel emendamenti. All right? Hekk jaħdem membru. Ma jiena dawn jikolla fittixthom. Jiena kien ma smajt l-MPs Maltin jitkellmu fuqhom. Ma tistax tgħid. Jien ma smajthomx, jiena fittixhom dawn. Dawn għax nirċiev il-press releases u nqalleb id-dinja kollha. Again, inti tinsiex. Għax jiena nara anki ċerti kandidati, kull fejn morru nagħmlu dibattitu. Kimorru mal-bdiewa, għax jiena se nkun fil-kumitat tal-bdiewa. Mbagħad imorru fil-kumitat tat-trasport. Jien se nkun fil-kumitat tat-trasport. Mbagħad imorru f'tal-isport. Jiena se nkun jiena anke fid-dibattiti bdejt ngħidilhom, isma' ruħi. Hemm 20 kumitat. Tista' tkun fit-tnej biss. Ekku. All right? Imma inti, skala jibek se jkun f'26 wieħed. Ġi inventa 6 oħra wkoll qas. Le, nkunu realistiċi. Inti se tkun fit-tnej, però inti tista' tagħmel alleanzi mal-grupp tiegħek. Mela jien qed ngħid, jekk nitla' inkun fil-grupp tal-ħodor wara nkunu għamilna liftejm li fuq affarijiet ta' kuxjenza jiena nibqa' indipendenti u nivvota skont il-kuxjenza u mhux skont dak li jgħid il-grupp. Tista' tgħidilna li huma ħalli semmi jkun jafu bija. L-abort hija l-ewwel ħaġa, li hija ħaġa normalissima. Pereżempju il-grupp tal-Greens palissa għandu xi 6 indipendenti minn pajjiż differenti. Imma, x'konnet ngħidu, tlift il-fil kważi. Li biex nafżaw in-nies li ġejju. Li imma inti mbagħad għandek edna wkoll li inti trid ma tistax tagħmel kollox. Le, żgur, eżatt. Allura inti imma jien għandi fil-grupp tiegħi għandi Ċipriot, għandi l-Irlandiż, għandi l-Griek. U mhux biss fil-grupp tiegħi, anke fil-gruppi tal-oħrajn għax hemmhekk taħdem anki ma' dawk li mhumiex tiegħek. Allura jekk hemm xi ħaġa toqgħod il-Gżejjer b'mod partikolari, l-aviation fuel pereżempju, it-taxxa li ġejja fuq l-ajruplan fuq il-petrol. Fuq il-petrol. Hemmhekk jiena nsib alleati l-elett mis-Sardenja tal-Italja. Jien naf l-elett minn l-gżira ta' Pafos, Pafos huwa l-Ċipru, Ċipru. L-elett minn gżira Grega. Anki forsi xi Irlandiż, għax you might have a common. U tajlu, isma' di follow li int, please. Qed tifhem? U tieħ il-points tiegħek dwar Malta tajlu ħanna dal-problemi, keep them in mind. U ċekkja u saqsihom intek ma jien ma nistax niġi għal dak il-kumitat, għax jiena ma nistax nkun f'kull kumitat. All right? Per eżempju, jiena di tal-ajruplani, li ġejja tal-fuel. Again, hija il-prinċipju huwa tajjeb għax inkella se nniġsu kull maw u l-solta problema tal-climate change. Apparti qed inniġsu l-liqi. Mhux hekk. Għaddi ħadd ma jgħidha. Rridu morru mbagħad organik għax l-Ewropa qed morru organik da. Mela, il-fuel jiena ngħid il-prinċipju huwa tajjeb. Imma aħna gżira u allura aħna ma nistax naqbdu l-ġwina ħuntiru, nistgħu nagħmu sa sqallija, mhux hekk? Mela,
waqt li nżommu l-prinċipju, jiena niproponi li dit-taxxa tingħati ssir u tsir qod qawwi fuq min irid jirkab ajruplan privat. Aħna Malta għandha waħda mill-ikbar flotot fid-dinja ta' ajruplani privati. Inti tiddak il-lussu? Okay. Ħallas għalih. Naqbel miegħek. Okay? Imma il-flight schedule tal-Air Malta jew xi nisim għallum jew tal-Lufthansa. Billi aħna fuq dawk mhux biss inkunu qed intru aħna għal freedom of movement, imma aħna ħafna mill-importazzjoni ma nġibuhomx cargo planes biss għax dawk eżentati il-cargo planes. Imma dawk li huma mħaltin li fuq hemm il-passiġġieri u fil-fold għandek il-merkanzija, dak mhumiex eżentati. Dawk jiena naħdem biex neżentom. Jirnexxi li ma nafx. Ma nistax għax di oħra. Jina sejjer, l-Europa sa tiqaf, ummur bil-bastun għamilom hekk fil-parlament, u kolla sajdu, ma doffi ġida, ħanam dika tal-gimmick jina ma nitmelax bin-nies. Imma nista' ngħidlek ħalli mmur naħdem, u nipprova nsib l-allejati. Hekk nista' emenda ma nagħmilx waħdi, imma nkunu 10, aħjar milli tkun waħdek. Tkun 20, aħjar veru minoranza. Dibħal tal-vapur. L-istess ħaġa eżattament bħal tal-vapur. Ġifieri daħlet. Miex ma nirrepetux. Kollha l-elementi kunu tajbin, il-prinċipju ma tajbin. Ġifieri ma sax teħdu mhux tajbin il-prinċipju. Ngħidlek dawn l-istqarmija jien ma temminniex li dawn tħaddithom man-nies. Jgħidulek inti xi teoriji dawn, xi conspiracy theories dawn, issa biex biss. Oġġi tħaddithom anki ma' kandidati MPs dawn. Sawil dawn, letteralment ma jafux xinu Green Deal, ta' ġifieri. Mala. U kien hemm preżentatura. Li qalet li l-Fit for 55 rrid jintla fis-sena 2055 għax għandhom miktub 55 ħadra mill. Mala. Arnold, domanda oħra, il-gvern kien ilu jwedna li suppost ħajkonna Eko Gozo. Flet ħobb il-Lawdex ukoll. Inti, jekk tkun elett membru parlamentari, x'tista' tagħmel għall-Gżira bħal Lawdex biex tibqa' għalmenu ma tiġix fid-diżastru li ġibna l-Malta. Fortunatament ġabdew ikissruha. Jiġifieri, l-ewwel qed nibda bil-legalità. Legality, biex għax inkella ma tisma' bil-Malti. Jiġifieri jiena ma nippermettix li batching plant illegali li hemm pereżempju ta' Portelli ilha taħdem 15-il sena l-Kerċem. U nixtrilu bħala gvernu koll affarijiet minn għandhom, sorry. Illegali talaqa. U nimmultak. Għax inti met inti kissirt ġo barriera minn flok barriera nirreabilità. Nipprova nerġa' nġiba biex nerġa' naħdimha. Tali qed ngħidu man nispazju. Minn ġo barriera nibni bashing plant illegali. It-tieni, jekk huma ODZ, ma nħallikx tibni fuq l-irdum. Ma ħallikx tibni ġolwiet, ODZ, ma dak qed nagħmluh. Mela l-ewwel nibdew billi nirrispettaw b'mod serju u strett dawn l-affarijiet biex dak li għandna nippruvaw nippreservaw. U mbagħad nibdew naraw Għawdex ma rridux naħsbu bil-loġika li jisma' inġibu l-fabriki, le. Għawdex jgħix bil-naturalezza u bil-żbuħija tiegħu. Iż-żbuħija tal-Għawdex, is-sempliċità ta' Għawdex tbiħħa. U tbiħħa għali. U allura Għawdex nikkonċentra fuq niche tourism. Per eżempju, ġanna diving. Imorru bosta eluf ta' nies. Imma mbagħad jien ma jistax ikun. Għandi diving, nirreklama diving, in-nies jiġu għad-diving, u mbagħad ras il-ħobs. Ix-Xatt l-Aħmar, żewġ postijiet l-iktar popolari kollha dranaġġ. Kollha dranaġġ. Qed tinvesti fit-turiżmu. Investi fit-turiżmu partner minnhom id-dranaġġ hemm. Jiġu darba ma jdek no more. U jagħmlu reklam ikra. U l-ħmieġ tal-baħar. Mhux hekk. Għandi video kan tagħlaw. Toqtol il-baħar, karozzi, toqtol il-bjanċi, pajpijiet, fliexken. X'ma ssibx. One. Dieb ma ssibx biss. One. Two. Walking tourism. Inti għandek dik il-kosta kollha ta' Għawdex li hija partikolari. Ġermaniż m'għandux bħala, Svizzeru m'għandux bħala. Ejja nbiħħilek. Għadak jiġifieri qed inġibu inqas nies, allura less pressure, mhux mass tourism. Imma li se jonfqu iktar. Imma allura di torbot ukoll, pereżempju, jiena qed wkoll fil-programm elettorali tiegħi, nimmira għal fondi
biex nimmappaw, biex namlu mappa ta' Malta u għawdex tal-modijiet. Aħna l-uniku pajis fl-Ewropa li ma jindux mappa tal-modijiet Maltin u ta' minu l-sidom. Allora ma jistax ikun jina niġi bħala turist irrid immur nimxi fil-kampanja. U għax faċċa l-istaġun tal-kaċċa f'daqqa waħda insib malu RTO, riservato, private, no entry, ma kull kantu nira l-indur. Ekk joġbok, ej nibdow biex naraw dawn il-modijiet. Ta' min huma, l-ewwel ta' min huma. U biex pubbliċi jew privati. Għax hemm ukoll numru ta' x'ismu pubbliċi li jiġu okkupati u jaraqhomlok. It-tieni għandek il-liġi. Għandek il-liġi Rumana ta' 3000 senilu. Għal-baħar, imma da mhux qed ngħidlek tal-baħar daw l-ewwel il-modijiet fil-kampanja kullum kien. Naraw ta' min huma. U kien mappa ta' tara di. Veru, di private property għawet jorqot ma naddix. Imma di, iva, din issa ngħaddi. Imma ma għandek l-oħra li kull modija li tagħti lejn il-baħar tħalli passaġġ. Anke jekk għandek l-art tiegħek, issa veru hemm nies kattivi li għaddulek minn nofs u dak ikun immultom u hemm bżonn ħabs, eċċetera. Għax jiena irrid nirrispettah il-bidwi li għala fwiedu biex ikabbar dak kollu, all right? Però il-passaġġ fil-ġemp, ma tmurx għalih, passaġġ fil-ġemp, sal-baħar titħallih. Allura hemmhekk jistgħu n-nies imorru. U walking tourism, għandek ir-religious tourism. Inti għandek emmin għaw il-pellegrinaġġi tal-Knejjes u ta' Pinu u San George. Basta San George ma tagħmilix kollha bl-imwejjed anke fuq it-tarax kull ma jonqos issa li nservik il-kappuċċino fuq il-sagristija jew fuq l-altar maġġur. Allura hekk kiena rrid nurik knisja tant sabiħa. Iva possibbli nkerraħa, għaliex għandi nkerraħa, lejja nimiraw għal Malta sabiħa, għal għawde sabiħa. Għandek per eżempju military tourism u di ħaseb fija l-gvern, għalmenu bil-paroli, għadu kem beda ħaseb fija. Għaw ħafna jiddilettaw bil-gwerer, l-antiki Waterloo u l-gwerer ta' tini gwera dinija u jimorru jivvistaw, jgħamlu pellegrinaġġi, mux reliġjużi, ta' postijiet li kienu importanti għal-gwerer. Mela, għandek l-assedju l-gbir, it-tini gwera dinija. Allura, inti tibda il-gvern jgħed f'kuntat ma' Amerikani u Australjani, ġemmek ju popolari ħafna. Immaġina, ġibda turisti mill-bo, joqodulek f'hotel, iħalsu. Allura, aħna anki jem, sen naqsu l-preċ, illum għanna 3 miljoni, irridu l-għu 5 miljoni, għet jġennu. Għax l-infrastruttura, ġa miex għet iżom missa, dranaċ, ilma, elettriku, traffiku, ma xet laħ. Iktar 5 miljoni, iktar u iktar. Ejja minflok nimmiraw minflok 3 miljoni. Imma li sejħallu iktar flus mit 3 miljoni. U allura aħna zammejna il-post, il-pajjiż zammejna qed jieħu nifs. L-art tista' titla' warda, mhux ħadd għaddej minn fuq għax tantaw niseġ. Insomma dawn huma ftit minn l-affarijiet. Imma qabel ma nispiċċaw ħanagħmel l-apprezz kwalità. Xi ħaġa oħra li forsi dina għadha naqgħa ġdida u li ħadkun hemm u ħatkun għal ħanejtek ħatkun żgur fuq il-mejda qudiem il-Parlament Ewropew ġdid li ħatkun id-digital euro, imma mistoqgħod nidħol daqshekk fija għaliex il-proposti dawn għadhom mhumiex fuq il-Parlament Ewropew, imma ta' min ġifieri din tija daqsxejn daqqa ta' jinqgħod naqsxejn attent fuqha. Għanna xi kummenti Melkim. Ejwa mala ħanna. Tijer aqwis. Ma taraħħomx. Mela, wieħed staqsijena għalkemm kont diġà rispondejt qabel inti wkoll. X'in il-pożizzjoni tiegħek dwar l-immigranti bla razan li qed iġib il-gvern daw huma ovvjament legali li semmejt ukoll ftit ilu. U kieku inti x'tib ta' ekonomija tixtieq li tara f'pajjiżna flok il-kostruzzjoni li għaw bla razan ħabba li qed nużaw dit tip ta' ekonomija wkoll li ħin kollu rridu. Mela, l-ewwel ħaġa l-ekonomija naħseb li għadni kemm tkellim dwarha li nġibu niċes speċjalizzati. Illum għandna il-computers. Illum inti tista' taħdem id-dar u tista' tisservisja d-dinja kollha. All right? Mela, ejja nippruvaw nimmiraw għal dawk it-tip ta' jobs li kemm jista' jkun ma jagħmlux pressjoni fuq l-art. Li m'hemmx għalfejn tibni fabbrika biex inti n-nies joqogħdu ġewwa. Ejja nużaw ukoll ix-xogħol mid-dar.
li wara l-Covid, sfortunatament, issa anki l-gvern qed jgħid le. Ġifi, inti hemm anki statistiċi li juru kemm il-maġġor parti tan-nies jipproduċu iktar meta qegħdin id-dar. Qed tiffranka traffiku, qed tiffranka l-petrol, qed tiffranka tniġġis. Mela ejja nimmiraw għal dak it-tip ta' jobs li għandhom l-inventiva, l-innovazzjoni, l-startups li huma appuntu bbażati anki small scale. M'hemmx fejn bil-forsi kollok fabbrika ta' il-fruħ. Le, inti llum tista' taħdem mingħajr toħloq pressjoni, minn ġo dar, minn ġo post ċkejken u speċjalizzati. Kemm jisamur imma innaraw li dawn huma nies bona fide. Jiġifieri anki hekk se tagħmel illum tender di ma jagħmilix il-Gvern Malti, ma jgħidlikx inti tkun żgur niżgurak fit-tender li inti kapaċi tagħmlu dak ix-xogħol. Illum qed jittenderjaw nies li m'għandhom l-ebda esperjenza. Inti k'eżempju wieħed il-ħbieb ta' Roberta Bela, il-Bonnici Brothers, ngħidu ċaru tontax, l-affarijiet huma evidenti. Il-ħbieb ta' Roberta Bela, il-Bonnici Brothers, li kienu ex-klijenti tiegħu u kienu fil-business miegħu wkoll, rebħu tender tal-power station ta' diesel din oħra, ġifieri, qed aħna ngħidu sejrin lejn il-green, ilna nitkellmu sieħa. Il-Green Deal for 55 u fuq il-climate change. U għalla jbik 2024 se nġibu power station, nikru power station ta' diesel, all right? Anyway, 37 miljon. Il-Bonnici Brothers li ħadu tender ma għandha jafu s-saħta kif taħdem magna ta' diesel, tantu hekk li wara li ħadu il-xismu se jġibu Ċiniżi li jifmu. Allora skużi. Allora nista' applika jiena l-Cassola. Mhux xogħol niġi naqra lek. Xis li franka nagħmel vapuri. Mhux hekk. Tal-li tisiq ħaniblaw power station. Niġi naqra lek erba' poeżija ta' Dunkarm u noħodlok il-tender tal-power station ta' sorry. Mela fil-procurement, fit-tender għandu jkun hemm imniżżel u pruvat li inti kapaċi tagħmel dak it-tip ta' xogħol. Għandek l-espert. Dijek tiġri wkoll anke fit-trinek. Kemm il-darba tinsibu kuntratturi li jieħdu tender għax ikunu taw l-inqas u mbagħad mhux kapaċi jispiċċaw ix-xogħol. Għax m'għandux nies biżejjed, m'għandux nies imħarġa biżejjed u għalfejn toroq magħluqin. 6 xhur, 8 xhur, mhux hekk qed jiġrilna. Mela dawn mela da sinjor qed ngħidu ejja mmorru lejn xogħlijiet aktar adattati għalina, għall-pożizzjoni tagħna, għall-klima tagħna, eċetera. U rigward il-barranin legali daw il-30,000 li qed jiġu fis-sena, kifet jiena nibbaża kieku li nagħti salarju deċenti, qawwi, bażiku, all right, din ngħid 1500. Again, minix expert, irtid tiġi kalkulata, għax hemmhekk inti tibda jaħdimlek anke mal-waste server, ikun hemm il-Maltin jiġbru żibel. Ikun hemm il-Maltin li jridu imorru waiters, li jridu imorru kok, għaliex inti qed tagħti dinjità lix-xogħol. Kull xogħol huwa dinjitus u rridu nuru nittrattaw il-kulħadd b'dinjità. Meta inti l-Maltin jibdew jagħmlu ċerti xogħlijiet, bħalma tarhom l-Italja, tarhom l-Ispanja. Jekk kollha l-lokali jaħdmu f'daw it-xogħlijiet, imma xi titrattom deċentement. Mingħajrhom minn għand nies aħna ma nistgħux ngħixu. Dawn in-nies qed jagħmlulna servizz, jagħtuna servizz enormi. Meta inti qed jaħdmu dal-Maltin dawn ix-xogħlijiet ikollok iġib inqas barranin. Nibdew minn hemm, nibdew passok ma sax tagħmel bum, zero, le. Imma nibdew naħdmu f'dik id-direzzjoni. Għandek mistoqsija oħra Amerikan. Mela din imma li konna tkellimna daqsxejn l-ewwel fuq id-digital currency, għad m'hemm xejn su konkret fuqha di. Le, forsi ħed titkellem inta x'ina. Ħanispjega daqsxejn. Mela, id-digital euro hemm din għaddiet fil-fażi ta' investigazzjoni f'Ottubru ta' 2023 ingħalqet ġifieri investigazzjoni u issa dieħla ħatkun għal-votazzjoni suppost f'Ottubru li ġej, ġifieri għal-Parlament Ewropew. Ġifieri il-membri ġodda tal-Unjoni Ewropea ħadd iġi insomma din biex jivvotaw fuqha. Dina fiha tajjeb u fiha l-ħażin. Il-ħażin tagħha li qed jibżgħu ħafna minnha huwa l-kontroll illi kull ma tixtri ħajkun ċentralizzata, dinha ċentralizzata, għadek tfisser ġifieri CBCD li hija currency ċentralizzata. Illi qed jibżgħu illi dina ġifieri kull nefqa li temm fuq inti ħadd tiġi reġistrata u ovvjament qed jibżgħu wkoll li bħalma ġara fiċ-Ċina mbagħad jitlu s-social credit points illi mbagħad
tibda inti tiġi multat iktar faċilment għax inti mbagħad ovvjament tiġi jista' jaraqlek il-kont iktar faċilment milli għandek il-cash f'idejk. Però it-tajjeb tagħha mbagħad huwa illi l-cash ħajjaqpa' wkoll jeżisti, jiġifieri along din il-munita diġitali, it-tajjeb tagħha wkoll huwa illi meta tmur tixtri m'għandekx it-transaction fi, jiġifieri mhux bħal m'għandek il-viża, jiġifieri mhux ħadoq l-ħajja. Paċert li xinti tħol din il-negozjanti jieħdu r-ruħ għax meta jkollhom il-cash f'idejhom u naturalment taħdem iktar faċli għax inti tmur il-bank ġej u sejjer u nqas għandek ser u x'nafin u ta' ħaġa kontrollata, però kif qed ngħidu għandek dik il-biża' tagħha. U dik kien hemm il-President Christine Lagarde illi għamlula prank ta' parsi Sarkozy u din għamlula prank daw il-Russi daw it-tnejn u propju qalet isma' qalet Alla ma jtidret, Alla dina Alla ħatkun xi ħaġa ta' kontroll. U din wiġbitu għartlu in a way iwa. Għartlu però qed nippruvaw nagħmlu threshold żgħira illi ma tkunx taħt 300 mill-inarija, imma tkunx ikkontrollata, imma għalet anka dak l-inċident li kien hemm fi Franza, meta nxtraw armi illegali u esplosiv għax nxtraw eżatt, kien hemm l-attak terroristiku. Anke Malta nxtraw daw. Sar bi-flus, sar bi-flus, u din ħadaq tal-ħasil ta' flus, ġifieri din. U barra minn hekk di qalet ukoll illi ta' min wieħed jixtarra u jaħsebha sew. Il-mli għatlet favori laqas kontra qed ngħid ġafsir rapport illi mbagħad wieħed jispokala fuqha. Imma qalet ukoll illi din hija faċli ħafna biex taqta' il-flus, il-ħasil ta' flus, bijjax għax ovvjament jiġi kontrollat. Jiġifieri kif qed ngħid fiha it-tajjeb u fiha l-ħażin, però kontroll nitkellmu fuq affarijiet iktar sostanzjali għax inkellem. Biex irrispondejtu inti. Mela. Għandek Andrew Soler. Andrew Soler. Naraw. Xew. Għed biss għandu isem. Andrew Soler jismu. Naraw. Nasab Andrew Soler, il-ċismu għaw li kien ġija. Andrew. Mux titla, staħseb batu private li għak. Għan saqsik l-axħar domanda li l-ek fuq xaħġa oħra. Mela, enti kont f'dibattitu f'titilu tal-Kunsil Nazzjonali taż-Żgħażagħ. U ġejt ivvutat bħala l-iktar kandidat li konvinċejt nies hemmhekk. Taħseb li kieku x-xandir nazzjonali vera hemm il-freedom of speech u l-bilanċ fuq kollox bejn il-kandidati, ovvjament tkun tista' tmur ħafna, għax fl-aħħar mill-aħħar naħseb kieku mhux idok spazju, stazzjonijiet żgħar jew media indipendenti, ovvjament. Biex xandir żgur ħadd ma jkun jaf bih. Inkun onest, kieku konna qed nitkellmu 10 snin ilu, 15-il sen ilu, kont ngħidlek iva drawback enormi għaliex jiena esklus pratikament mit-TV tal-Istat, mit-TVM, ma nistax niddibatti mal-PN u l-PL għaliex kandidat indipendenti ħarġu direttiva li jiena ma nistax inkun f'dibattitu magħhom, speċi daw imħuħ kbar u aħna mħuħ ta' ġiġiġa, u allura ma nistawx. In-net u l-wan esklużi kontinuament, kieku konna 10 snin ilu, kienet tkun verament il-vuċi tiegħek la. Illum naħseb it's game over. Game over kemm mal-PBS, kemm mal-net, kemm mal-wan, u kemm mal dawk li jridu jippruvaw joħonqu t-tielet vuċi. U jiena naħseb anki dan huwa ta' kuraġġ anki għal Maltina żgħażagħ tal-lum. Hekk kien għadni hawn illum. Huwa wan għax hemm għandi storja tiegħi u allura sa ċertu punt jistgħu jaraw illum tista' jgooglja. Ma nistax niġi mbellalkom l-affarijiet għax tiri Google Cassola 20 sen ilu għalhekk issibuha, jiġifieri u intom tistgħu tiġġudikaw minn hemm. Tu għandek is-social media. Kieku jiena ma kienx is-social media, ma kienx il-Facebook, ma kienx il-TikTok, ma kienx l-Instagram, kieku jiena llum probabbilment kien ikolli 10 minuti nitkellem waħdi fuq PBS Daru u hija oxxena. Imma ngħid lin-nies, għamlu kuraġġ, anki intom li tidu tieħdu sen fil-politika. Illum we can have direct contact. Permezz jiena nista' nitkellem direttament lilkom nisbħalkom, nirringrazzjakom għax anki intom
entu l-nispali isemmaw il-vuċi Ok, tagħhom. li ġej. Infatti għandna Grazzi tal-li ġejt, infatti ovvjament. għandna n-nies qed jisimgħuna bħalissa Ekku, u jibgħatu infatti il-mistoqsijiet. diversi viewers. Tajjeb ukoll. Xi wadu Ora, the same. imma anki kważi mingħajr il-televisions privati, illum il-social media tikkuntat dirett, in-nies jistgħu jikkuntattjaw direttament u r-riżultat huwa hawn norbot mal-bidu inti qed li illum kien hemm il-Star Age, iva u eċċitanti. U eċċitanti li tara kuljum in-nies jiżdiedu. Kuljum in-nies li qed isegwuk imma anke qed jiksbulek u inti qed tiġibhom b'mod immedjat. Jista' jkun hemm mhux sodisfatt mir-risposta tiegħek. Imma almenu għandu ċans li hemm trasparenza. Ekku. U dana huwa Huwa sabiħ u da fid-demokrazija. jipprometti tajjeb anke l-futur tal-politika Maltija. Li mhux se jkun iktar il-mexxej li nar taħat jiġi jgħalqek f'kamra mitruħ u ħati ċabċab u jkanta viva l-xej u tbellalu għaliex inti elfruħ mitter jista' jkomunikaw miegħu u inti tista' jkun u tant nies anke llum fl-industrija tant ta' żgħażagħ kemm hawn nies li huma li huma influencers, li huma bravi fil-mużika u ma jagħmlux dis, ma jmorrux joqogħdu għand il-kumpaniji li ma jgħidulhom aħna rridu xi ħadd famuż, inti le. Jaqbatu jagħmlu u jippreżenta. Mela din hija ħaġa pożittiva u allura naħseb li ovvjament hemm ċerta drawback li inti ma tidirx man-net għax inti n-nies iridu jiġġudikaw dibattitu ma' ħadd ieħor biex jaraw hekk intix validu. Imma naħseb li bl-entużjażmu tan-nies, bin-nies li xebaw u qed jgħidu stop aħna ma rridux nbellgħalniex iktar l-affarijiet u grazzi għas social media naħseb li dak id-drawback naqas ħafna u jekk inti tipprova titkellem bis-sens, tipprova tispjega il-pożizzjonijiet tiegħek anki jekk wieħed ma jaqbilx miegħek tista' twassal il-messaġġ. Mela. U għandu li għandek tajjeb u naħseb innotajnija darba illi l-influencers u innaf għal-ġom Mallija per eżempju li għandu da u anki Sajan, ħafna Ejwa, kenu ħafna ta' nies li tawkom għal-menu spazju. Tawkom ħafna spazju. ħafna iktar demokrat. Għedin jgħidu votaw indipendenti. Għaxuma. Ġifiri, għaw lekkaw xaħġa, ejja naraw, dan u għan nisli għed votaw indipendenti. Għalix għed jisimaw il-messaġġ tal-indipendenti minkejja li ma nidrux fuq il-wan, minkejja li ma nistax id-dibatti fuq il-net, minkejja ma nistax id-dibatti fuq il-TVM mal-PN u mal-PL, xorta tasal il-vuċi u allura in-nies u b'daw kollha n-nies importanti li semmejt intu li semmejtu daw qed jisimgħuna fl-aħħar fej qabel ma għaliex anke u allura u iktar nies qed jinġibdu jiena verament eċċitat u entużjasta bin-nies li qed jiġu biex jgħinuni wkoll. Ġifieri li jgħidu li isma' jiena tajjeb dal-qasam nista' ngħinek b'xi mod. Jiena finpinġi, nista' naf nipinġi kartun. U żgur għax u tarhom jagħtu qalbhom. Mhux qedhom person of trust, m'hemmx person of trust. Ħadd ma ġiegħidlek isma' qedni. Daw jiġu għaliex verament qed iħossu l hemm bżonn il-bidla, verament qed iħossu l hemm bżonn it-tielet vuċi fil-Parlament u jiena ngħidilhom iva ikollna l-fiduċja issa l-mument u issa ċans, Le, żgur issa l-moment u issa ċans. Ma jistgħux jibqgħu dejjem ngħaddu 5 snin oħra. Jiena l-istess, ninaqgħod ġifieri ma dal-influencers ivvotaw indipendenti, jiena indipendenti għan ivvota ġifieri m'għandekx dubju. Jiena jda fuq kulħadd, ġifieri m'għandix kantunija. Nafu. Mela, nirringrazzjak ħafna. Nirringrazzja lilkom. Ovvjament, għati l-aħħar appell biex jivvotaw l għax l-iktar ħaġa importanti fl-aħħar mill-aħħar. Aktar mill-li mela nista' nagħmellek l-kummenti li għandna hawnhekk għax minn Margaret. Mela għanet għallek Andrew Soler ħalu ħbib kif intom jaqbel Profs Cassola li l-libertà tal-espressjoni għall-kreattività għall-artisti. Dik ħaġa oħra importantissima li ħarġet mill-COVID. Rajna kemm inti tkun imċaħħad mill-kultura, mill-arti, mill-pittura, mill-kidba, mill-plays. Maħniġ bnedmin, dik mhux il-quality of life tfisser anki li jkollok aċċess ħieles frekwenti għal kultura ta' kwalità u allura anki da ejja l-fondi minn flok li tfhom biss fil-flyovers niddirottaw uħut minnhom biex ninkoraġixxu l dawn in-nies. Ir-reġistri tal-films nagħtu l-miljuni lil barranin.
għal-films. U bat għal-Maltin natuhom 800,000 biex jaqsmuhom bej kulħadd sena sħiħa. Le, ejja ninvestu, għandna l-kreattività l-Malti kreattiv bħal bled minn oħra, għandna nisbravi, imma m'għandux il-flus biex jixtri l-aħħar kamera. Mela ejja jkollhom fond ta' grants imma anki ta' self bil-1%. Jenna biex ekkiritika jixtri l-aħħar apparat ħalli l-prodotti jew jidher aħjar. Jista' jieħu lown mod deċenti, mhux irid imur jissallab anċi banku jrid il-collateral scam. Il-collateral huwa talent. Li jekk inti għandek talent, inti dak jiservi, isek għandek dar, għax il-bank jgħidlek isma' ma jistax inti, għax inti le jien għandi talent, jien attur tajjeb, jien hekk ittini ċans li nirrexta qudiem kamera u ma reġista tajjeb se jiġu lura l-flus. U rridu nagħtu dil-fiduċja għax għandna ħafna żgħażagħ. Kien hemm problema fuq l-artisti ġifieri dawn li ħanejdek jdoqqu hekk li m'għandhomx garaxxijiet ma nistgħu jdoqqu, jiena wieħed minnhom. U l-weda, imma mbagħad il-weda li kien hemm daqqa fil-wiċċ. 11-il sena se nagħmlu l-garaxxijiet u sena u kull elezzjoni. Allawċin, pereżempju, jitmelħu biha il-bag, se nagħmlukom il-baga tax-xlendi ħarbtu magħhom il-cruise liner, se nagħmlu l-rekorder ta' Marsal Forn, se nagħmlu l-qorti l-ġdida, kemmilna. U mietu twildu nies kemm Alla ħala. Naqdawa di. Let's promise what is doable. U għalhekk iż-żgħażagħ mdejqin, ġifieri. Le ekku. Ma għandek għandna mistoqsija oħra Oħra. jew ngħidajjin. Ejju, kif tgħid? Ma nagħmlu waħda tal-aħħar. Mela, staqsietna persuna Margaret. X'inhi l-veduta tiegħek fuq organizations bħal eżempju l-WHO, United Nations, World Economic Forum, nisimgħu ħafna fuq daw il-gruppi. Ħafna drabi jisom ġili jiddeċidu affarijiet u ma jkunx hemm diskussjonijiet man-nies. Intemmen li jrid ikun hemm diskussjoni qabel l-affarijiet. Jien qed ngħid li l-Parlament Ewropew huwa l-iktar ħaġa trasparenti għaliex id-diskussjonijiet huma trasparenti dajot għal kull assembleja. All right? Ġifieri imma importanti li illum bl-streaming bil-televiżjonijiet u bid-new għandek veru jista' jkun hemm ċerta ċensura xi kultant. Isiru ċerti affarijiet u kważi kulħadd jiftijem li ma jgħidx dwarhom. Hija ovvja li aħna dejjem irridu naħdmu biex niddemokratizzaw l-istituzzjonijiet. Biex iċ-ċittadini ħossu parti minna, jiena di taż-żgħażagħ li jgħidu iż-żgħażagħ ta' apatetiċi, mu veru xejn. Jiena iltqajt ma' ħafna żgħażagħ u kuntent li qed nara li żgħażagħ li qabel kienu 50% ma jirdux jivvutaw, issa niżlu għal 27 u nittama li sal-elezzjoni sa nhar is-sibt jinżlu iktar, iż-żgħażagħ mhumiex apatetiċi, iż-żgħażagħ interessati ħafna. Imma żgħażagħ they have been let down by the politicians. Il-politiċi li ġabu ruhom kollox bil-moħbi ma nifsu ħalli fidejja tab leku daka u mbagħad naraw ir-riżultati miżeri. Hemmhekk għarru titlef il-fiduċja fil-politiċi. Mhux għax apatetiku żgħażagħ. Iż-żagħżugħ irid u żagħżugħa iridu jaraw l-affarijiet mhix insow. Iridu l-meritokrazija. Jekk inti validu, iridu level the playing field. Mhux jiena biex nasal sad it-tazza irid naqbes 6 pulsiri. U lilek taqbes 2, xiġifieri, mhux l-istess tini ċob l-opportunità l-istess biex nuri it-talenti tiegħi. Ġifieri naturalment di tal-ftuħ ta' demokratizzazzjoni ta' trasparenza hija issue importantissimo. Mela, ejdilhom għalfejn għandhom jivvutaw. Mhux biss li żgħażagħ, imma anke dawk in-nies li jgħidu nħalli l-vot id-dar, xbajt dejquni kollha, eċetera. Propju għax tajt xbajt dejquni m'għandix fiduċja, tibdel. Biex tibdel, trid tuża l-vot. U hija l-unika ħaġa tal-li għandek, ma stax taqbad tmur tapon il-ġaħat, dika mhux aċċettabbli fis-soċjetà demokratika u pluralistika. Mela, kif qedtilkom, hekk qed taħsbu li għax ma tifutax sempattijilhom, no qed ngħidilhom le, jien naħseb li qed tiżbaljaw. Jiena nissuġġerilkom li tmorru tivvutaw għax inkella hekk ma tivvutawx mhux le tkunu qed tgħidu, tkunu tagħtu iva, kuntent dak li għandna. Kuntent bl-4 voti, bl-4 siġġiet tal-Labor u bil-ġis siġġiet tal-Nazzjonalisti. Ejja ħallu kollox kif inhu għal 5 snin oħra. Tidu tbidlu, mela għandkom il-poter, għandkom il-vot fidejkom, tistgħu tbidlu minn 4 u 2 għal 3, 2 u 1. Fidejkom u issa iċ-ċans. Infatti
Kitiblek wieħed issa ċans. Ħallinna kumment wieħed. Kulħadd id-dar qabel ma jorqod wara rużarju jgħid ukoll issa iċ-ċans. Mela, nirringrazzjak ħafna u nawguralek, ovvjament. U nirringrazzja t-telespettaturi li kienu ma nallejlu ħaġġukom biex tarawna daw kol għax ħajkonna programm ieħor. Żgurata ħajkonna lil Simon. Simon Meġja. Nistermulkom. Grazie.